L-ewwel inċident fatali tat traffiku għal din is-sena. Żagħżugħ ta' 23 sena mill-Imtarfa tilef ħajtu b'mod traġiku wara li tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu u spiċċa ħabat f'siġra. Bil-qawwa tal-impatt minkejja fuq in-naħa tal-passiġġier, Steve Mikallef sofra ġrieħi seri li waslu għal mewt tiegħu. Fuq il-Facebook mill-ewwel messaġġi ta' tifkira lejn dan iż-żagħżugħ. Fosthom itqal illi Mikallef kien bniedem koraġġuż, illi l-ħajja kifra wisq u hija qiebsa li ma tistax tara lil xi ħadd aktar. Messaġġ ieħor minn ħabib tiegħu illi qal illi sal-ħadd stess kienu qegħdin jitqu flimkien u żgur mhux se jinsih qatt. Kienu s-sija 1:15 filgħodu. Mikallef kien fiq triqtu lejn id-dar malli qabeż il-pompa tal-petrol illi hemm fi triq l-imdina f'Ħattart tilef il-kontroll tal-karozza tiegħu Toyota Vitz. Qabeż għan-naħa l-oħra tat-triq u baqa' dieħel b'impatt qawwi f'siġra u wara f'ċint ta' sejjieħ. Fuq il-post immedjatament intbagħtu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili kif ukoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei illi beda jassisti liż-żagħżugħ fuq il-post. Minkejja kull tentattiv sabiex tiġi salvata ħajtu, Mikallef miet fl-ambulanza fit-triqtu lejn l-isptar. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat Neville Camilleri illi ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta. Dan l-inċident seħħ ftit metri biss il-bogħod minn fejn f'Ottubru illi għadda tilef ħajtu missier b'inċident motur. Intant, f'inċident ieħor tat traffiku illi seħħ għal ħabta ta' 3:02 filgħodu, żagħżugħ ta' 25 sena minn Ħażabbar sofra ġrieħi seri iżda mhuwiex fil-periklu tal-mewt. L-inċident seħħ fit-triq Ardalan f'Birzebbuġa. Iż-żagħżugħ kienet isuq Kia meta ħabat marblu tad-dawl. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili fejn kinhom iqattaw partijiet mill-karozza sabiex joħorġu lil sewwieq minn ġo fiha. Fuq il-post marru wkoll il-ħaddiema ta' Lena Malta sabiex ineħħu il-periklu minħabba l-arblu tad-dawl.